Ekonomisti ewlenin jirrikonoxxu l-ħidma tal-Gvern fl-oqsma tal-ekonomija u l-finanzi. L-ekonomista veteran Kan Farrugia qal li tkabbir ekonomiku li għadda minnu pajjiżna huwa doppju ta' dak li esperjenzaw pajjiżi Ewropej oħra. Imma tatna wkoll stima favoruża ħafna id-doppju f'dak li hu growth tal-ekonomija tagħna. Id-doppju meta qed ngħid doppju, jiġifieri doppju tal-medja fl-Ewropa kollha. Fit-tbassir ekonomiku għal din ix-xitwa l-Kummissjoni faħret il-mod ta' kif il-Gvern irnexxielu jikseb tkabbir ekonomiku inaqqas id-deficit kif ukoll permezz tal-proġett tal-enerġija mistenni naqqas l-inflazzjoni. Dwar id-deficit l-ekonomista jgħid li dan naqqas iktar milli mistenni. Pereżempju, il-Ministru tal-Finanzi kellu sal-aħħar ta' dis-sena 2014 biex jirranġa id-deficit below 3%. Għamilha fl-aħħar tas-sena li għaddiet. L-ekonomista Lino Spiteri tkellem dwar kif l-investiment dirett żdied b'mod sostanzjali b'investimenti ġodda jkunu attirati lejn pajjiżna. F'artiklu fit-Times of Malta qal il-Partit Nazzjonalista kien żbaljat meta qal li Gvern Laburista ma kienx se jkun kapaċi joħloq ekonomija b'saħħitha u servizzi finanzjarji, meta r-riżultati qed juru mod ieħor. Min-naħa tiegħu l-ekonomista Gordon Cordina qal li l-Gvern għandu jkompli jibni fuq l-ekonomija tal-passat filwaqt jindirizzu oqsma ġodda bħal huwa l-qasam tal-enerġija. Tajjeb ukoll nnutaw li r-rapport jenfasizza l-bżonn li l-ekonomija tagħna tkompli tibni fuq il-ġid illi nħoloq fil-passat b'inizjattivi ġodda fosthom anke il-riforma fl-enerġija u tkabbir f'setturi iktar tradizzjonali bħal huma t-turiżmu u l-manifattura u li dejjem ikun hemm attenzjoni kbira min-naħa tal-sostenibilità tal-finanzi tal-Gvern għall-isfidi tal-futur fosthom tal-pensjonijiet kif ukoll tal-kura tas-saħħa. Intant b'kuntrast il-Partit Nazzjonalista ħareġ sqarrija u qal li l-ekonomija Maltija mhix iżżomm ir-ritmu meħtieġ.